F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlenija Laburista s-saħħa Marie-Louise Colero Preca saħqet li l-problema serja ta' nuqqas ta' sodot mhix problema ta' xitwa kif qal il-Ministru Joe Cassar. Ix-xhieda ta' dan huma l-filmati li ntbagħtu f'One News u li kienu murija waqt il-konferenza indirizzata minn Marie-Louise Colero Preca. Colero Preca qalet li l-Partit Laburista jinsab imħasseb għal fatt li l-Gvern lanqas biss qiegħed jammetti li għandu problema. Hija inkwetanti immens li jkollok il-Gvern lanqas jammetti li hemm problema. Għax kieku jammetti li hemm problema, forsi jibda jindirizza, ma laqqas jammetti mujed. Fl-aħħar mill-aħħar din hija xhieda ta' kemm dan il-Gvern falla kemm mill-aspett ta' strateġija, kemm ma kellux policy u laqqas ippjanar. Dak li qed jiġi ġewwa l-Isptar Mater Dei hija falliment sħiħ tal-politika nazzjonalista fis-settur tas-saħħa. Marie-Louise Colero Preca qalet li din is-sitwazzjoni hija riżultat tan-nuqqas ta' pjanar u l-wedi firħa li saru mill-Partit Nazzjonalista fosthom fil-qasam tal-kura primarja u l-kura mentali. Dan fil-waqt li elenkat sensiela sħiħa ta' nuqqasijiet li qed ikomplu jwasslu għal aktar iffullar u l-istitwal ta' stennija. Semmit fost l-oħrajn il-fatt li t-tobba tal-familja fil-waqt li jistgħu jagħmlu dijanjosi tad-dijabete, il-pazjent ikollu jara speċjalist fil-Mater Dei biex ikun intitolat għal mediċina bla ħlas. Marie-Louise Colero Preca referiet ukoll għan-nuqqas ta' investiment li sar fiċ-ċentri tas-saħħa u kif 9 xhur wara l-baġġett l-investimenti mwiegħed fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta għadu lanqas biss beda. Il-Partit Laburista se jkun ukoll qiegħed jippreżenta l-istrateġija tiegħu dwar in-nuqqas ta' sodot u fullar fl-Isptar Mater Dei, anke wara li jkun sema l-aspirazzjonijiet tal-poplu fil-kungress li se jorganizza fil-jiem li ġejjin.